komdi ħafna jaqraw minn fuq l-scripts li kitbulhom, iżda skomdi ħafna quddiem il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Komdi jgħidu u jsabtu meta jkunu fil-Parlament, iżda skomdi għall-aħħar quddiem id-domandi ta' Net News. Konferenza tal-aħbarijiet li suppost saret biex ikunu mwieġba d-domandi dwar il-budget, iżda għad-domandi ta' dan l-istazzjon ir-risposti inbidlu f'attakki partiġjani. Evidenti li il-Ministru tas-Saħħa li taħtu jaqa' id-dil tal-isptarijiet se jibqa' ma jweġibx dwar il-miljuni li qed jingħataw lil Stewart Healthcare, mhux talli hekk talli fil-budget ta' 2 filgħaxija tħabbar li Stewart Healthcare se jingħataw aktar miljuni mill-flus tagħna. Il-vot tas-saħħa kull sena jiżdied, matul leġislaturi laboristi dejjem żdied b'mod sostanzjali u qawwi. Bi Chris Fearn jevita għal kollox milli jsemmi l-isem ta' Stewart Healthcare. Reazzjoni tal-Ministru tas-Saħħa urid biċ-ċar li huwa skomdu jwieġeb għalfejn se nħallsu lil Stewart 23 miljun euro iktar fis-sena għal totali li issa jammonta għal 69 miljun euro fis-sena. Għalfejn qed nerġgħu intuhom iktar meta blitajnihom ma tawna kważi xejn. U tagħna din in-nofs risposta. Ma nistax nifhem għalfejn il-Partit Nazzjonalista Żdied għal Stewart bħala xi ħaġa qed tinjora l-parti ta' Stewart. Li hija stramba. Dan kollu juri li l-Ministru tas-Saħħa mhux jifhem għalfejn il-ħlas ta' aktar minn 5 miljun euro fix-xahar ekwivalenti għal 190,000 euro kuljum lil Stewart huma flus fil-ħela meta wieħed jara x'tawna minn mindu xtraw l-isptarijiet. Intant waqt il-preżentazzjoni tiegħu Chris Fearn reġa' semma l-miżuri tal-budget li diġà konna smajna ftit sigħat qabel, iżda din id-darba b'laqta differenti fejn fost l-oħrajn għalilna li l-miżura li tal-linja se tkun b'xejn mis-sena d-dieħla se tnaqqas skontu il-karozzi mit-toroq. Ħajkollna it-trasport pubbliku tal-art mingħajr ħlas, b'xejn għal kulħadd, għar-residenti kollha Awċinu Maltin. Da jfisser ċar illi jonqos l-użu tal-karozzi fit-toroq. Iżda meta staqsejna dwar dan, il-Ministru għal xi raġuni reġa' għażel li attakka b'mod partiġjan. Għamilt statement partikolari ħafna għadd tal-linja b'xejn se twassal għal inqas karozzi fit-toroq. Abbażi tal-ima studju u b'kemm se jonqsu il-karozzi fit-toroq. Jekk inti tistaqsi x'effett se jkollu ħjar saqsi lill-kap tal-partit tiegħek. Inti għamilt l-statement li ħajonqsu l-karozzi, Ministru, però mhix biġibni fuqha. Ma jimpurtax. F'dak li għandu x'jaqsam idħul. Min-naħa l-oħra, Clyde Caruana l-ewwel tana ftit li xejn dettalji dwar il-grey listing tal-FATF, imbagħad ħarab milli jwieġeb dwar il-pjan tal-Gvern. Għalfejn fil-budget m'hemmx indikat kif u meta se noħorġu mill-grey list tal-FATF? Xi ħaġa delikata bħal din mhijiex fl-interess li noqogħdu ngħidu smara x'qed isir ara jekk arek meta jiġi l-ħin u l-waqt inħabbru r-riżultat li kulħadd. Għandek idea meta se noħorġu, Ministru? Insellmilkom Kingu Tajjar, Net News.